Ekku lura maħna, grazzi li għedemna, grazzi li t-seguna u nfakkarkom illi mħafna regali x-tistaw telfu. Nfakkarkom u koll illi il-kompetizjoniet kolla li għanna fuq il-paġna Sibtek fuq Facebook jintrebħu jissan kuna fuq rebiħa taħħom fl-ewel Sibt ta' Deċembru. Ġifiri, u fl-ewel Sibt ta' Deċembru jinnajdilkom għax jinnħobb il-miliet u ħafna tħobbu il-miliet u koll ħadidu b'atmosfera ek natalizja, atmosfera tal-miliet fejn se jkollna u koll ħafna sejjer relatati. U se jkollna minissa, ma nistax nizvela iktar, imma nista' ngħid se jkollna programmi fejn ħammorru fera differenti u apparti minn hekk se jkollna programmi mimlijin divertiment u lob u ħafna affarijiet, ħafna personalitajiet kif qatt ma rajtuhom qabel. Ġifi daqshekk nista' ngħid imma tistgħu timmaġinaw x'inhu ġej. Ħa nilqa' miegħha issa persuna li nieħu gost nitkellem magħha għaliex hekk hija persuna li għandha ħafna x'tirrakkonta, però apparti minn hekk illum. Miex edha waħedha, imma edha ma naħseb l-ikbar imħabba li sabet f'dawn is-sena u disa' xhur. Qed nirreferi għal Mariella Paċeaxa u Barbie! Nagħtuha merħba! Ejja mar! Ma jimpurtax ħalli nġibu lil Barbie, stenna titneħħi. Alright, ma jimpurtax, ħsadni, kif inti? Ma importax. Ek, bħuħieċ differenti. Naħseb tant tejt nlibbisa meta malli xtrajta nan personal baqat ħabiba tiegħi Tereża. Ma l-ewwel ħeġġa m'għandha bil-libsa. Allura liha hija in-natura. Ekku. Il-libbes drat. U jien ngħidu li wkoll ħafna pereżempju mhu l-libbes lil tiegħi kif joqgħod ilkom rokko. Fil-verità naħseb. Kif iddarrihom? Bħat-tfal se ġertu kol. Eżatt, bħat-tfal. Jiena qatt sew li inti sibt l-imħabba ta' ħajtek. U kbira. Kultant nibda naħseb illi n-nies qed jimmaġinaw illi jgħidulek tieħa spek li qatt ma ħadd ma kellu kelb. Għax esseġerazzjoni, l-attenzjoni li ntuwa l-imħabba li tina hija xi ħaġa li mlit in-naħajjitna bitlit in-naħajjitna ta' taħt fuq. Ekku, biddietlek ħajtek, jiena wkoll forsi għat-tajjeb, u jiena wkoll forsi xtaqt ngħid illi stenna x'waqgħu li l-karti ħanqhom malaj ma jimpurtax imma aħna hawnhekk qegħdin hawnhekk. Inkella ma kontx nista' ngħid, mela. Qed tara l-ewwel ġej tard fis-section tiegħek naqlek imma sakemm nistatel jew. Ma ġara xejn. Għax qed inħares mal-art, ma jkollox ngħidilkom, għax kolli hawnhekk il-punti ma kunnax ħansaqsik. Isma', ħajtek inbidli taħt fuq, però jkun hemm min jgħid, u jiena wkoll għaddejt minnha u din semmija. Kif ma ġibtix mid-dogs home? Kif? Le, għaliex breed? Għax naħs l-ewwel nies qatt ma kelli klieb, din l-ewwel kelba. U jiena meta toħroġ il-kelma kelba dejjaqni għax jiena nipprova ma nsemmix il-kelma kelba. Iż-żgħira tagħna, l-baby tagħna, it-tifla tagħna. Għax iġi kultant naħseb jgħidu da għax ngħidha wkoll kemm il-darba t-tifel. Ħa ngħidlek raj, naħseb li kieku l-bnedmin kienu bħal klieb, kieku l-umanità hija ħafna ħjar milli. Proset. Naqbel miegħek perfettament, ejn, fil-verità. Għaliex il-klieb tant juruk imħabba bla kundizzjoni, imħabba sinċira, imħabba li skur taf li ġejja mill-qalb, il-sfortunatament illum tiskanta meta bniedem jgħidlek il-verità, mhux meta jkun qed jikdeb. Mentri annimal u x'inhu tant jifraħ bik, tant jaj, tant ikun, dik il-ħaġa li nkamur tid-dar, sibta wara l-bib, t-istennija, demba laqqas taffej siqbat, tant tibta tifraħ bina, li nibta nibza, sa ta' għalli minn fuq spalti. Ta' kittin. Kemmu sabi, hu dik li ma t-tħol id-dar, jina li u għal-izbaħ sensazzjoni li vera t-taddi minna biex. Mandekx edeja, hija xi ħaġa li ikwit. Mux kwit, ħan għamlu għek, iż-żajra tagħna għandha ħafna attenzjoni. Ovvjament jienu ġorġ illum it-tnejn id-dar, mhux il-dar il-ħin kollu ta' xi jkun hemm drabi meta ma nistgħux noħdu għamana, każi ta' jien naf appuntamenti medikali u affarijietek. Imma tant inkunu magħha li ż-żgħira tagħna m'għandix bżonn daqshekk ma titlobx għall-iktar attenzjoni għax intuha ħafna. Fil-fatt meta konna fid-dressing room taħal ġufnot u bdiet timbaħ. Għax ma kelli miex. Qed tara. Kif inti tara u tmur tkellima? Daqshekk friendly, hi. Hija daqshekk. Jekk ma tkellimiex, timbaħ. Jiġifieri li ma kellimtnix.
għalek tkun, mux għax ma tkunx ħafna nis jaħsbuwa, naħseb, għana raw jek tipro, jek niprofaw n-nizluwa. Mux xorta, għalli għaw, Rocco jgħat, għax Rocco. Le, Rocco jgħat, ikun il-tila, Dik importanti, semmejna lil George. George nafkem huwa ħana semmejna l-Barbie li hija l-imħabba li qatt ma kellek u fil-fatt meta tqajnilu Mariella l-ħa ġeli għadna naħseb mhux programm nagħmluk naqbdu nitkellmu fuq il-pezz tagħna, imma nagħmlu kieku sensila sħiħa. Jiena u Mariella għandna l-istess esperjenza kważi kważi li qatt ma kellna pet id-dar. U il-pezz tagħna bidlu l-naħajitna. Ma kienu dejjem qtates li hemm tifel. Lejna qatt. Jiena kont ngħid li qabel kont naħdem ħafna, allura ma stajċ ikolli kelb. Lejna għadni għadni. Jew saħtih l-attenzjoni. Jew saħtih l-attenzjoni. Inkella ma nżomm xejn. Eh, vera. Biex naħqru ma nżomm xejn. Fil-fatt tista' wkoll anke nagħtu appell iktar tal-ġejn il-fest tal-miriet. Importanti kħana ma nagħtux Christmas presents pets. Jew inkella xi ħadd li vera taf. Li vera taf li jridu. Mhux bħala regal, mhux dik il-ħaġa sorpriża ħana tihom pet. Da a dog is not a pet. Sfortunatament għadhom kif ta' fin serqu li l-mobile u marru li r-ritratti kollha tagħha. Hemmhekk suppost għandna anke xi ritratti anke bin-nuċċali u l-kpieper. Qed ngħidlek, Barbie biex toqgħod li bin-nuċċali kbira. Forsi xi ħadd qed jismana u għandu l-mobile tiegħek, forsi. Le ma jistax ikollu l-mobile tiegħek, sfortunatament serqu li mill-Ungerija. Ma kontx Malta. Imma bkejt fuq li bkejt. Għandek klift. Mux għal-mobile? Le, għal-data, għal-sim card biss. Għal-sim card biss, mux għal-mobile. Għax il-mobile jiġu imu. Xinti ta' issa bekk jom, mar, dam il-backing. Taħħom, importanti. Għax darba ġrat li kol. Għax l-ok laqas. Għax kont brava ħafna. Mux ek. Tejem titallem. Isma semmejna l-ġorġ. Ma sax ma semmejx il-ġorġ, nafkemmu persona strumentali ħafna. Il-bastun tiegħek. Ma taħan taħajtu wkoll, ġifieri. Eh, il-bastun tiegħi, bastun b'saħħtu. Ara, ħafna nies jgħidu li għax inti għandek karattru b'saħħtu u George mhux taqshekk b'saħħtu. Naħseb li sa ċertu pont George huwa b'saħħtu iktar minni. Għaliex kien dejjem hemmhekk għalija, ma nafx nagħmel mingħajru. Il-verità ngħid, ma nafx nagħmel mingħajru. Ftit ilu konna qegħdin il-Ġappan u konna qed naraw xi shows. Kont ħansemmilek ukoll tal-Ġappan. U sansemmilek ti però. U ta' waqt l-intervall għalli. M'nax kif ġiet diskors ta' għalli jien nixtieq il-mulej jieħdok qabli. U jien l-ewwel reazzjoni tiegħi bħasbi ċetlu. Isħejja xiex. Ma tax isek minnar ma trid, naħseb is-self-defense tal-bniedem. Għalli biex nibqa' nħu għalli għax inti makusa aktar minni. Għallu nibqa nieħu ħsiebek sal-aħħar nifs ta' ħajtek. Jiena hemmhekk qabiż li dmuħ u mingħajr ma rrid tat ma kemm jiena wiċċi tost li qed ngħidlu issej għaliex. U dak is-sens tiegħu kien biex jibqa jieħu ħsiebi għax jaf li hemm mingħajru mhux se nagħmel xejn. Għalhekk għatlek li sa ċertu pont George huwa b'saħħtu iktar minni ilu. Lest li jbatiju. Jien pereżempju bniedma li nibsa ħafna mid-dimensja. Il-mami ma mintix bid-dimensja, ma kella ħafna dimensja. U nafx ġifieri. Għalkemm ma kienx qawwija, ma nafx ġifieri. U nimsa ħafna minnha, ninsa ħafna. U ma nafx kif ġie diskors, għalt għajna ma persuna li kont ġbajt nara. Kif ħallejni għal ġorġ, għatlu dak minnu. Għalli t-tali, maħwa, tri ma raftux dak. Għatlu għalek najt lek nibsa mid-dimensja, għalli tħab, dal-bra ħlu għat nitkelmu. Għalli tħabbilx rasek anka bid-dimensja diment li l-bambini ti nisaħti jinnib għandur bik. Xeħli. Iġifiri, eħe, saċċer. Mħabba ta' vera, mħabba ta' vera. Semmejt id-dimensja, xaqt ukoll hekk nuħu għadċell li ngħid li n-nies ukoll aħna ħajkonna filmati esklusivi fil-ġimgħat li ġejn fejn ħammorru nżuru ċentru ta' kif tgħaddi persuna u kif tkun għaddejja mid-dimensja u x'ajnuna jista' jagħti. Ħalli jmorru ma' persuna partikolari daw iċ-ċentru ġifieri ħajkonna dan u aktar anke fil-programmi li ġejjin. L-uragan xi tgħidli fuq tal-Ġappan. Fuq ukoll ġej. Sfortunatament xtaqt li nġibilkom il-filmati, però kienu filmati. Aħna konna fuq cruise, immaġna, kien jonqosna l-aħħar jumej, il-ħamis għalinna l-issib maħniġ sa ninżlu.
għal-kem kullħad beda jisma dal-urugan, l-urugan, l-urugan ġej li ilu ma jikollon wieħed qawwi daqsu minn 1958, 61 sena ilu. Otlu count my luck, ovvjament law jiena sajjen għala tal-imbirek ta' urugan. U it-miflok insilna s-sibt insilna t-nejn, iġir dak jumej oħra fuq il-bahar għax ma setax Tal-bizja, għankana raċertu, ek, jina sebu għara. Najd lek jino George, la brezzetta ma xurxin u xorta ma nistawx nimxu. Meta tibda tara il- all right, inti sibtu. Meta tibda tara il-bankiet, kollox motti l-pool, motti, siġġiet marbutin, kollox marbut. Marelli, xirġi. Ta' jizid bħed il-vaganza, tipo? L-ħar jumej sfortunatament kienu dawn. Ija kera, ija xaħġa li il-ħelwa li meta tinsel l-art, ma rajna xejn, jambat weħilna klittijim uħra l-art. Għax hemmhekk kien għaddej il-World Cup tal-rugby u l-Formula 1 u xi ħaġa hekk. Allora dawk in-nies ridu jsibu post ukoll ta' dawk il-flights kollha li sar li kien ridu jsiru tħassru f'dawk il-jumej tlieta. Allora kellna weħilna klittijiem oħra ġo Tokyo. X'ċara, il-kaptan kien bravu biżejjed biex minn flok iffaċċja l-urugan, beda jħallih jgħaddi quddiemu u jimxu warajh. Għax inti diffiċli ħafna biex urugan jagħmel U-turn. Allura beda jimxiju u aħna nimxu warajh. Imma x-xorta, il-movement tal-urugan. Il-perkussjoni tiegħu. Ovvja, inti bħal meta tgħaddi speedboat, orright, tgħaddi ma waraj ara x-wave sa tħall. Ġir dawka kollha blajnihom. Fil-fatt la kien hemm sfin iktar, ċertu shows ma setawx jisiru. X'ħassej dak il-ħin mara, mhix esperjenza sabiħa xejn. Imma jien naħseb minħabba li rajt it-tajt għandik ma nafx kemm il-darba, naħseb. Ħanajdlek, naħseb tant kelli episodji illi kien hemm traċedji li jiena kont viċin ħafna tagħhom. Per eżempju, meta għamlu żewġ bombi ġo Turkija mal-xismu mal-moskej, kont nofs kantuni rabot. U narhom ħirġin blitzma. Meta għamel terremot it-Turkija jien kont hemmhekk ukoll. Naħseb tant kelli episodji f'ħajti li kienu vera koroħ. Illi mhux tibda tieħu kollox for granted ta'. Imma il-fatt li kien hemm George tikenitni ħafna, naħseb anke li ilu għenitu li kont hemmhekk jiena, tifhimniex ngħidlek. Però ħin kollu nċemplu lil Melvin, isma qed jiġri hekk, sattant Melvin jitina ċertu aħbarijiet minn ġol Ġermanja li aħna ma konniex nafu. Tipprova taqsam l-esperjenza, però biex taqgħod id-dinja kollha m'għandix ritratt wieħed. Ekku, għanna għandek zgur l-urugan li għadba tiftakar fih. Dak mux. Xi tittamel? Ekku. Imma dik il-ħajja. Ħafna tilkom hawnhekk vera hawnhekk kull min jiġi jieħu l-żejjo f'idejh. Mela, ħareġ tal-box mur fejn ġiż ma ħadd ikun l-ewwel regal tiegħek għandna il-fejħ grazzi Antonio Banderas. Mela. Mela, Mariella. Parti mill-loba, ħalli taqsik mistoqsija faċli dwar Antonio Banderas. Taf xej fuqu? Li għandu bandiera fidu naħseb. Banderas. U koll, tajba. Imma faċli, semmi li film u jħed li ħadem Antonio Banderas. Jim nix mitzla tal-film, sta' assolutament, jim tal-muzika. Ħalli nsemmi lek, ħalli ntik option tajjeb. The Mask of Zorro. Gladiator. U Titanic. The Mask of Zorro. The Mask of Zorro. Tajjeb ħafna. Mela rbaħt, mela f'wieħed tan-nisa u tal-irġiel. Tal-irġiel did dajba, ħanaj thank you lil George. Oh, mela għandu the King of Seduction. Thank you. Ħanu mill lecture. Ma jfurtax. Tajjeb. Nice. Mela dak ir-regala li. Thank you very much. Alan George. Nselmuru lil George. Dak il-ferd jekk jew hekk. Awguroni, nselmuru. Grazzi ħafna. Nistidnek mullu l-aħdej rajn. Grazzi Josmar, grazzi wkoll il-taġbiex perfumer wkoll għal dawk ir-regali. Barbie hemmhekk marret fejn ukoll. Oh, ħanini. Barbie. Ħajżom ma ġożmar. Mela, għandu kol. Għandu ġibandi ġożmar. Dal-waqt għanna xie mandi loba ħelwa u kol għal-Mariella bil-ritratti, ħajsaqsu kol mistoqsija l-fibtana mill- Għara naqra. Għara xinkella. L-istess kulur, Edi. Ma tik għara naqra, isna f'temna, posta.
Nirringrazzjaw il-taxxmu wkoll għax ġabulna l-ikel. Mela, grazzi lil-Ġosmar. Grazzi. Mill-ġdid u grazzi wkoll lil-Barbie. Marret ta' miljar roku, rajta? Mux li naħseb. Jilabu. Le, mux jilabu, bis naħseb li ġibti taw għal ixpeżak li għamlu għal xurxin, uktar għamlu, iktar bditt-tirrabja, xġibtitu għal xittajtlu ħelo, naħseb. Mela, dal-waqt għandi loba li kmar bil-ritratti għanħedok l-ura, insomma, għanaraw, imma doq l-alarm u għanna mistoqsija minnaħat ta' residenti tagħna, aħna seħula il-hot question, taf tkun mistoqsija li tkun naqra pikkanti, taf. Għanna ma ħajsaqsija, xallin. Għajna f-sinari tajjeb, Mariella, inċalli. Għandi mistoqsija aktar bħala kurzita. Xi xewqa li għandek fil-ħajja tiegħek, ovvjament li għandek ma wettaqx. Hija xewqa li ma wettaqx u min jista' nwettaq sfortunatament. Dejjem xtaqt li mor għall-missjoni. Però l-om il-ġurnata l-esiġenzi tal-saħħa ma jtunix. Xi ħaġa li dejjem xtaqt, li dejjem xtaqt nagħmilha, però rikibni żmien u ovvjament mhux serne xili. Taqtax qalbek, inti qatt ma taqt qalbek. Le, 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 ma naħseb. Jekk xi darba tixtieq tagħmilha, mela. Le, dik hija xi ħaġa li vera nixtieqha. Mela, jien għandi dan l-album ħelu ta' ritratti, nitolbok tħares hemmhekk u kull ma ridek tajt ħanħdok lura fi żmien ta' ħajtek stess. Din hija logħba ħelwa ħafna. Illi ħanġbek naqa' memorji u tittaddi aġġettiv biss, kumment wieħed aġġettiv anzi fuq dak ir-ritratt li tkun qed tara. Din hija Mariella żgħira. Pupa, għax isni pupa. Vera, sekk pupa. Ek nistajlu dak ir-ritratt. Ritratt li jmiss? Mariella fit-tieġ ma' George. Imħabti. Imħabti għal George. Ritratt li jħor? It-trasformazzjoni li kulħadd jaf li kienet għamlet Mariella. Dik hija xi ħaġa li xtaqt nagħmilha u għamilta. Xewqa li saret realtà. Dik li saret realtà. Ritratt ieħor? Ovvjament hemmhekk kont lesta, naħseb ftit minn żminijiet ta' ħajti li kienu verament sbieħ dawk. Kont kuntenta. Mhux issa minn hija xtaqt ifhimni x'ħażin, imma hekk. Żmien sabiħ. Meta nħares tgħid dak ir-ritratt nieħu pjaċi nħares lej. L-axħar wieħed? Ta' wieħed mill-ittonok kont taf l-iktar ritratti favoriti tiegħi ġibt. Għalkemm dak huwa black and white pariġu għandi tal-kulur. L-istess, u għed mir-ritratti li joġbuni ħafna jien dak. Najdulu aġġettiv? Għal-qalbek. Għal-qalbi, għal-qalbi ħafna. Tajjeb, mela, dak kien mill-album ta' ritratti ta' Mariella Paċiaxa, Mar Grazzi, kifatlek vera miegħek, ma nafx kif jgħaddi l-ħin, vera nħu gost, nitkellem miegħek. Bantiki. Għal għawlu xal-affarijiet, insomma, għaw il-karti, insomma, fajn normali. Ġuħat fil-program. Neġen rak fuq television xi darba, xi program tiegħek? Le, program tiegħi skur li le. Le. Però ovvjament nirringrazzja n-nies bħalkom illi qed jistitnuni għal dawn l-intervisti, nieħu pjaċir niltaqa' mal-pubbliku, naf li anke meta tara fuq Facebook kif ntifa' post għad in-nies għadhom iħobbuna ħafna. Ekku, konsenat għax in-nies isemmu. U ngħid telespettaturi li jiena qed ninħobkom ħafna wkoll. Mhux jien biss u anke Barbie u anke George. Proset, mela, għalik ukoll għandi r-rigali. Mela, għandek il-goodie bag grazzi l-Dillon's House of Candy, all right, biex kun tistaw tiklu hintu George. Grazzi l-Mirja u t-tim kollu, għandek voucher għal-ħwieġ grazzi l-Lowell Styles, Ladies Fashion Wear, protti tal-makeup Golden Rose. Thank you. All right, u kolla tużom, naf, għandek u koll trattamenti, massage grazzi l-Ocean Beauty Spa and Academy, għandek u koll Rigal Mans Romano Kassar, grazzi u koll MB Hair Products, ħattu koll il-fwiħa, kif u koll, ningrazzjaw l-Tashmoon Caterers u xoħħaġa oħra u koll ħansi bawnek mela. Nixin ringrazzja ħbib tana u koll li sponsorja u koll daw s-sezzjoni ta' dikwana animali il-Borċ Cardona Company Limited u l-Royal Canin Malta illi propju għal Barbie għanna regal partikolari li huwa propju dan il-mini coat Kerbek illi propju huwa apposta għal xar Barbie fejn dan huwa propju trattament għal xar Barbie għalik kella apposta għalija biex ikolla xara x'nafu law ma' human hair. Ikolla xara aktar kif suppost. Tajjeb? Grazzi ħafna. Nafidu ħsieba u naf illi huwa xi ħaġa ideali. Grazzi mill-ġdid li Royal Canin Malta u li l-Borċ Cardona Company. Grazzi lilek u l-Ġosmar tal-impen tagħkom u fisem Barbie ngħidlukom grazzi. Il-festi tajba wkoll. Tanti ieħor hijek ma niltaqgħu xi sell li ħafna l-Ġorġ ukoll. Ħankom magħkom dal-waqt għandi iktar minn sidnin u aktar kurzitajiet tibqgħu hemm.
bi piacermi.